Wasal ftit qabel nofsinhar ta' tnejn l-SMS tant mistenni minn eluf ta' studenti li jagħmlu l-eżamijiet tas-SEC magħruf aħjar bħala low levels. SMS li kien jinkludi r-riżultati li issa jaslu bil-posta fil-jiem li ġejjin. Għall-eżamijiet ta' din is-sena rreġistraw 5877 student. Bħal dejjem l-istudenti kellhom karta komuni u oħra li fejn jażlu jagħmlux l-eżami f'livell A jew B b'tal-ewwel tagħti ċans ta' marki aħjar. Għal darb'oħra se jerġgħu jsiru wkoll il-klassijiet ta' reviżjoni għal dawk li m'għaddewx mis-suġġetti ewlenin li huma l-Ingliż, il-Malti, il-Matematika u l-Fiżika. Dawn ikunu offruti mill-Ministeru tal-Edukazzjoni mingħajr ħlas bħala parti mill-iskema tal-garanzija għaż-żgħażagħ. Il-Ministeru tal-Edukazzjoni fisser kif dan se jkun programm ta' ftit ġimgħat iżda intensiv bil-għan li l-istudenti jkunu mħejjija bl-aħjar mod għar-risit ta' Settembru. Fil-fatt, ħafna minn dawk li pparteċipaw is-sena li għaddiet kellhom suċċess fit-tieni tentattiv li jiksbu riżultat tajjeb f'dawn is-suġġetti.